Jilla nafhom u lanqas jafuni. Imma l-ommi jafuha sewwa. Żmien il-karnival huwa żmien il-bluwa, kemm għat-tfal kif ukoll għall-kbar. Fost id-divertiment karnivalesk għall-adulti, ma nistgħux ma nsemmux il-qarċilla, għamla ta' poeżija bi storja twila u kolorita. Dik il-ġufna wiċċ ta' qamar, dik miħatħlif l-Aziza binti. Serraħ rasek sur notara li mar-regoli mxejt. U l-eżis maħbuba żwieċi, dik tom sewwa qabel. Waqfu, isktu waħda. Etti semgħu, x'inhu dan? Ħadd mu qed jisma' bħali. Leħen raġel ġol ħitan. Oh, Galletta! Oh, Farnina! Radba u tonda isek bejza. Il-Qarċilla huwa teatru ta' triq għal żmien il-Karnival li hija tradizzjoni antika ħafna. L-ewwel ħin li għandna propju għandna fl-1760 insibu l-ewwel test tal-Qarċilla ta' Dun Felice de Marco. Probabilment hija tradizzjoni terġa' iktar antika. Hija xi ħaġa li biż-żmien kienet inqatat u mbagħad reġgħet tqajmet fl-2014 u issa reġgħet bdiet issir b'mod regolari. Il-Qarċilla essenzjalment hija kuntratt ta' żwieġ, kuntratt ta' dota daqsxejn assurd. U opportunità fejn il-popolin biex niftehmu jagħmlu kritika soċjali u politika tad-dinja ta' madwarhom. Il-Qarċilla iddur mal-figura tan-nutar fejn dan in-nutar qed ilaqqa lill-arajjes u qed jelenka l-affarijiet li hemm ġod-dota, ġol-kuntratt tad-dota. Għaliex għandkom tkunu tafu li n-nutar Silvia Paris hi membru parlamentari rispettata mal-pajjiż. I board member ta' fiduċja mal-awtorità tal-bini. Avukat, perit, accountant u ambasċatriċi għax-xarba kini. Iżda hi ma tħobbx it-titli. Taf tejtiva biżżomm miskiet għax biss mara simpatika bla ebda pretenzjonijiet. Tajjeb ħafna, let's get moving. Għandi l-pinen għandi l-karti, ejja ħalli nfittxu l-lestu għax wara għandi boat party. Illum il-ġurnata l-idea tad-dota m'għaddix forsi daqshekk relevanti u fil-fatt illum il-ġurnata hemm iktar element ta' teatru u karattri differenti, apparti l-arajjes, ix-xut, il-omm u missier l-arajjes u affarijiet oħra simili, elementi oħra li kollha jikkontribwixxu għal dan il-biċċa teatru assurd. Biex nirek li nħobbok għaw tlet tajers maħruqin. L-ewwel wieħed kont ħassartu meta rbaħt l-ewwel tiġrija. Data ma taħbadġu siġax kont għaddej bil-mija. U dat-tajer l-aqwa wieħed għax kien meta lilek rajt. Element importanti tal-Qarċilla huwa s-satira, satira politika, is-satira soċjali u anke l-element tal-assurd. Ħafna drabi hemm l-idea ta' rigali li jingħataw u dawn ir-rigali dejjem ikollhom xi ħaġa ħażina jew xi ħaġa mhux kompluta. Element importanti wkoll tal-Qarċilla u l-element vulgari biex ngħidu hekk, ma ninsewx li l-Karnival huwa dak il-ftit jiem qabel il-perjodu tar-Randan u tal-Ġimgħa Mqazza fejn allura n-nies jiżvugaw daqsxejn fi bluwa u ċertu wkoll jaqbżu wkoll ċertu limiti li normalment ma jinqabżux. Jien mudell, content creator. Jiġifieri influencer? Preferi digital creator. Min jgħid biex tkun artist għandek bżonn ħafna talent. Iżda jinsirt artist kbir b'naqra mobile u għaċċemt. Fej għad kelli blokka bħalek. Inti tibqa number one. Inti taf fjur ta' flyover. Illi jien I get things done. Il-Qarċilla tul is-snin dejjem żviluppat skont iċ-ċirkostanzi. Jekk naraw il-riċel differenti matul is-snin dejjem hemm referenzi għal affarijiet li huma partikolari għal dak iż-żmien. Pereżempju llum il-ġurnata inutli nagħmlu qarċilla fejn insemmu il-ħmar bħala dota għaliex l-idea li tagħti annimal bħala rigal tat-tieġ m'għadix daqshekk relevanti. Allura ovvjament il-Qarċilla tiżviluppa skont iż-żminijiet. Fil-Qarċilla ta' din is-sena, pereżempju, hemm figuri bħall-influencer, hemm figuri bħall-kuntrattur li kollha huma elementi li aħna nistgħu nirrelataw u aħna familjari magħhom.
Din hija t-tieni sena li qed nikteb il-Arċilla, għalija nibtet pjuttost kombinazzjoni, jiena l-isfond tiegħi huwa proprju il-mużika u parti mill-affarijiet li nagħmel huwa dan il-karattru ta' Ċikku l-Poplu li beda bħala diski satiriċi fi sfond ta' teatru assurd u teatru alternattiv. Matul iż-żmien dal-karattru baqa' jiżviluppa, iltqajt ukoll ma' Joseph Gallia li huwa d-direttur tal-Arċilla u dan oġbu l-istil biex niftehmu u talabni nikteb t-tieni darba din il-Arċilla. Hija xi ħaġa li torbot fiha elementi li għalija huma l-qalbi ħafna, l-element ta' ritwali tal-karnival, l-element anke mużikali għax il-Arċilla tingħat kollu permezz ta' kwattrini, u anke wkoll l-element tal-assurd u tas-satira politika u soċjali. Sabiex tgawdu tkunu komdi? Għandkom dan il-flett modern, fuq il-fil tradizzjonali u fuq kollox open plan. Ħantjulkom prezz speċjali 200,000 Texas and Doll u dan l-aħdar mal-ħitan dak mhux moffa, dak Green Wall. Grazzi ħafna, veru grazzi, u taħsibx li jien ingrat ma jien għandi dari razzett ħelu lejn ħattar. Inti kellek razzett ħelu għax issa minnih triq imma toqgħodx tinkwieta għax issa għandek dak li tixtieq. Minu Guru l-Grunge? Fir-rokna li jmiss se niskopru d-dinja ta' Guru l-Grunge, karattru li jgħix mal-kosta u l-protagonist ta' ktib interattiv għat-tfal. Ktib li għamel użu mitwiqi u li nħareġ bl-appoġġ tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Guru l-Grunge huwa ktib dwar grunge tal-bebux u tax-xett li tilef id-dar tiegħu. L-istorja tibda billi Victoria tiddeċidi li tgħin lil dan il-grunge u flimkien minn hemmhekk tibda avventura ċkejkna sabiex isibu din id-dar ġdida għal Goru. Victoria hija tifla normali li kienet qed tieħu gost ħdejn il-baħar, però li għandha speċjali Victoria li għandha katina poteri maġiċi. L-istorja hija pjuttost waħda sempliċi għaliex l-istorja dan il-ktieb huwa aktar immirat għal tfal żgħar. Tibda kif qatt fix-xatt u imbagħad Victoria permezz tal-poteri maġiċi tagħha tkun kapaċi tinżel u tieħu nifs taħt il-baħar u hemmhekk jibdew isibu xhur differenti sabiex jippruvaw isibu dar ġdida għal Goru. Għalhekk niżlu taħt l-ilma u bdew ifittxu fil-baħar. Minnu fih Victoria sabet qoxra. Min jaf jekk din il-qoxra hix tajba għal Goru? Le, din il-qoxra kbira wisq. Tajjeb ngħidu li dan il-grunge huwa pjuttost popolari kemm fl-ibħra Mediterranji, però anke fl-ibħra Maltin. Jiena għandi għal-qalbi ħafna il-flora u l-fauna Maltija u għalhekk nagħżel li indaħħalhom kemm jista' jkun kemm fil-kitbiet tiegħi u anke fil-lezzjonijiet tiegħi ħalli bekk inkun nista' inrawwam l-imħabba lejn il-flora u l-fauna u t-tfal isiru japprezzaw aktar dak li għandna madwarna. Dan il-ktieb li huwa ktieb kbir b'ħafna illustrazzjonijiet u adattat kemm għal qari fid-dar kif ukoll għal qari fil-klassi. Huwa tajjeb għaliex it-tfal kemm mill-viċin mill-bogħod jistgħu jaraw tajjeb l-istampi u jsegwu dak li qed taqra l-għalliem jew għalliema. Tajjeb ngħidu wkoll li dan il-ktieb huwa ktieb interattiv fejn fih diversi twieqi li jinfetħu biex wara li l-għalliema jistaqsi il-mistoqsijiet jinfetħu u hemmhekk ikun hemm ir-risposti, it-tweġibiet għall-mistoqsija li tkun għamlet l-għalliema. Il-ktieb jiftaħ ukoll opportunità għal ħafna temi differenti bħal ngħidu aħna il-baħar, il-grunge, annimali oħra tal-baħar, id-djar
u anke esperjenzi personali ta' forsi jekk daw it-tfal qaċċin tilfu jew inkella forsi tilfu xi ħaġa li hija l-qalbhom. Għalhekk telqu jfittxu qoxra oħra. Min jaf jekk din il-qoxra hix tajba għal goru? Le, din il-qoxra żgħira wisq. Min jaf jekk din il-qoxra hix tajba għal goru? Iva, din il-qoxra hi perfetta għal goru l-granċ, la kbira ħafna u lanqas żgħira, goru daħal fija bl-eżatt. Dawn it-tip ta' kodba għal tfal ta' età bikrija huma attrajenti ħafna. Meta it-tfal imorru biex jażlu ktieb tagħtihom l-għażla li isma' sib ktieb, l-ewwel ma jfittxu huma dawn it-tip ta' kodba fejn ikun hemm l-interattiv, fejn hemm xi ħaġa differenti. Ovvjament imbagħad apparti hekk jidħlu wkoll il-kuluri u jidħlu wkoll l-istampi. Isu kollox jaqqad flimkien. Illum il-ġurnata żdiedu ħafna l-ammont ta' kodba bil-Malti għat-tfal, però naħseb li hemm lok fejn inżidu speċjalment fejn jidħlu kodba għal snin bikrin, speċjalment kodba interattivi u kodba li huma tajbin għal dawk it-tfal li għadhom jew qed jibdew jitalmu jaqraw, jew inkella iridu jifhmu l-istorja purament mill-istampi. Il-ħoss huwa wieħed mill-aspetti l-aktar importanti f'kitba kreattiva. Wara kollox, il-lingwa kienet mitkellma qabel ma nkitbet u tħallimna nisimgħuha qabel ma naqrawha. Il-lirika msieħba mal-mużika u s-seħer li jaħkimna meta nisimgħu storja huma xhieda tal-qawwa tal-ħoss f'kitba kreattiva. Xi elementi tal-ħoss huma marbuta mas-sintassi u l-versifikazzjoni, jiġifieri mal-binja tal-versi u tas-sentenzi. Fost dawn insibu l-metrika, il-varjetà fit-tul tas-sentenzi u r-repetizzjonijiet, aspetti li l-kol kemm huma jikkontribwixxu għar-ritmu fit-test. Aspetti oħra mill-kitba li jintrabtu mal-ħoss huma t-ton u r-rima li bħall aspetti l-oħra li semmejna inħarsu lejhom f'rokniet oħra. Min barra dawn it-tekniki nistgħu nżewqu l-kitbiet tagħna bl-eliżjoni, l-alliterazzjoni jew l-onomatopea, tekniki li l-kitba kapaċi jagħmluha aktar tal-widna. L-eliżjoni hija tneħħija tal-vokali fit-tarf ta' kelma sabiex niksbu ritmu aħjar u tlissin aktar naturali. Ngħidu aħna darb'oħra flok darba oħra, jew ħafna aktar flok ħafna aktar. Din it-teknika titħaddem b'mod partikolari sabiex il-kittiba jżommu man-numru ta' sillabi li jixtiequ fil-poeżiji tagħhom. Ngħidu aħna fil-poema Il-bikja tal-Masġar ta' Oliver Friġġieri insibu l-vers Ibkina llum iżdied ħaqbina għada. Bl-eliżjoni dan il-vers fih 11 sillaba u huwa konformi mal-bqija tal-endekasillabi fil-bikja tal-Masġar. Mingħajr l-eliżjoni kien ikollu 12 sillaba, kien itellef mir-ritmu mexxej tal-poema u kien jinqara hekk. Ibkina llum iżda itħaq bina għada. L-alliterazzjoni hija teknika oħra marbuta mal-ħoss għax tissawwar appuntu bir-repetizzjoni tal-ħsejjes f'kelma jew fi frażi. Il-poetessa Awċija Mary Mejlaq hija imalma mill-aqwa fl-użu tal-alliterazzjoni. Ngħidu aħna fil-poeżija ġejja x-xita. Il-qattusa ħimda frokna torok lil widnejha u t-tiġiġa tgerfex sħab ta' trab qajmet b'dufreha. Fit-tieni u t-tielet versi b'mod partikolari u fl-istrofa kollha b'mod ġenerali insibu l-alliterazzjoni tal-ħsejjes re u te. Tajjeb li ninnutaw li l-alliterazzjoni mhix biss repetizzjoni tal-ħsejjes imma wkoll l-effett tagħhom. F'dan il-każ, ir-repetizzjoni tal-ħsejjes qed tidwi repetizzjoni temil l-annimali. Teknika oħra li tilab bil-ħoss hija l-onomatopea. Teknika li permezz tagħha kelma tidwi l-ħoss li tkun qed tfisser. Ngħidu aħna il-kelma tbaqbaq timi tal-ħoss ta' tbaqbiq tal-ilma jew tal-likwidi oħra.
Mary Mejla hija imalma ta' din it-teknika wkoll, bħalma naraw fil-poeżija ġejja x-xita. L-isponsun wit, waq il-wis ġolar. Nies ta' Malta xita għandna, natfu l-bjut u iftħu l-bjar. Hawnhekk il-kelmiet wit u waq qed jimitaw il-ħsejjes tal-annimali. Spiss, tekniki akustiċi bħall-alliterazzjoni u l-onomatopea ikunu l-qofol ta' tongue twisters, jew ta' wiċ lil sin, bħal Harry Howell ħawħa fil-ħamrija ħamra ta' Ħararaw. Jew Toni Tana ta' Nitina tal-li tajtu tuta tajba. Sabiex il-kidba tagħkom tkun tassew tal-widna, nissuġġerixxu li taqrawha b'vuċi għolja u tħadmu wħud minn dawn it-tekniki, iżda mingħajr esaġerazzjoni. U ma ninsewx li fl-aħħar mill-aħħar, kidba ma tridx tidher tajba biss, imma trid tinstema' sabiħa wkoll. Il-kittib Mikil Spiteri, magħruf aħjar bħala Kilin, jibqa' mfakkar għal kidba mexxejja u ħlejja tiegħu. Il-lingwa nfissa ma kienitx l-unika għodda b'saħħitha li kien iħaddem Kilin. Kitbitu huma xhieda sabiħa tal-osservazzjoni akuta tiegħu u tas-saħħa tal-istħajjil. Min kien Mikil Spiteri jew aħjar kif laqmitu għamu stess, Kilin. Kilin twilet fl-1917, twilet ir-Rabat, kien wieħed fost 10 taħwa li ma jgħixux kollha sfortunatament għax dak iż-żmien it-trabi ma kinux jgħixu kollha. Kien ġej minn familja fqira, ma kellhomx il-mezzi li finanzjaw fl-edukazzjoni, però ħafna jemmnu fih għax raw potenzjal kbir. Kien kompla fl-edukazzjoni permezz tal-scholarship u kien daħal fiċ-ċivil. Ma kienx kompla fiċ-ċivil għax huwa jgħid li kien żventurat u kull meta kien imistu xi promozzjoni kienu jaqbżuh. Kien ħafna attenzjoni meta kien jippubblika xi artikli fuq il-gazzetta lokali u kien iċċanfar ħafna lill-ġurnalisti Maltin għax kienu jużaw il-Malti ħażin. Kien iħoss li huma responsabbli li jwasslu Malti tajjeb biex jedukaw. Kilin dar pjuttost ħafna ġeneri, nsibu kemm poeżiji, kemm drammi, kemm novelli, anka romanzi, kiteb ukoll siltiet fis-satar ta' rivista tat tfal. Kien jikteb pjuttost kitba sempliċi li jifmu kulħadd, kien jipprova jilħaq l-qarrejja kollha, kien iħoss li il-Malti għandu jingħata l-importanza u ma jintużawx kliem li jista' jieħu post kliem li diġà huwa eżistenti fil-lingwa Maltija, li ħafna drabi hija aktar sempliċi li tissostitwixxi kliem li ġej mill-lingwi barranin milli tuża l-Malti stess. Kilin għandu pjuttost ħafna kitbiet, għandu nsibu aktar minn 20 ktib. L-iktar għal-qalbu hija Tikki ma' Wenzu. Huwa jgħid li min ma jafx minnu Kilin propja, jekk jaqra dan il-ktib ħajsib li l-karattru prinċipali ta' dan il-ktib huwa replika tiegħu insibuh jitkellem waħdu mar-radju fuq temi li huma importanti bħal erda tal-ambjent u kien jipprova iġib lill-poplu aktar b'kuxjenza biex forsi jissir xi ħaġa dwar din il-problema li llum il-ġurnata hija wkoll tema prinċipali li ħaqqa pjuttost mill-bidu. Huwa dar pjuttost ħafna temi, insibu n-nostalġija li hija pjuttost prinċipali fil-kodba tiegħu. Insibu l-kodba fuq il-lajn ta' San Bassjan u wara lajn ta' San Bassjan li huma forma ta' djarju jsemmu tifkiriet ta' tfulitu. Dawn it-tifkiriet ġew f'mument ta' diqa u rrid iniżżilhom forma ta' djarju. Fih isemmi wkoll dettalji folkloristiċi u nsibu tifel li huwa affaxxinat b'dak kollu li huma dwaru bħal meta jitla' dawra sal-Belt Mazzija u jitla' fuq il-vapur tal-art, tajjeb ukoll li nsemmu punt żgħir ħelu illi l-famuża diska tal-Greenfields li jisimha il-vapur tal-art hija proprju miktuba mingħand Kilin stess. Kilin kien iħobba ħafna l-lingwa Maltija, kien jipprova jara kif jinqeda bil-pinna biex jeduka lin-nies. Kien jisħaq ħafna fuq il-qerda tal-ambjent, fil-fatt 5 mill-kodba tiegħu huma fuq il-kappelli li jinsabu fil-kampanja.
kien jinqeda wkoll bi stampi li juri f'liema stat inkrepattiv kienu jinsabu fih dawn il-kappelli biex forsi jsir xi ħaġa. Kien traduttur ukoll, Killeen kien traduttur. Ma kellux ħafna ċans jesplora l-letteratura Ingliża, però patta għax esplora ħafna l-letteratura kemm Franċiża u kemm Taljana. Kien ukoll wieħed mill-fundaturi tal-Hispanic Circle f'Malta u għamel ukoll xi tradutturi ta' xi kotba mill-Ispanjol għal Malti. Killeen jibqa' magħna anke wara mewtu għax jekk wieħed ma jafx minnu Killeen kull ma jrid jagħmel huwa jaqbad wieħed minn dawn il-kotba anke fejn isemmu il-passat tiegħu stess u jrid imur lilin mill-kitba stampata, jifhem x'kien il-messaġġ u x'kien l-lan tiegħu prinċipali. Semmit triq ir-Rabat ukoll għal Killeen u twaqaf anke bust ħdejn l-iskola tal-primarja tar-Rabat. Ir-Rabat kien iħobba ħafna u appuntu twilet hemmhekk u msemmija f'ħafna kotba tiegħu. Killeen għażel li imur għat-temi prinċipali fejn jisom bħala problematiċi, bħall-ambjent u anke l-lingwa Maltija. Appuntu għax kien iħobba ħafna l-lingwa Maltija. Kien jara kif iressaq lil-qarrej aktar lejn il-letteratura. Fil-fatt dak il-bust li tpoġġa fejn l-iskola tal-primarja għamluha apposta ħdejn skola ta' tfal biex it-tfal ikunu jistgħu forsi tġihom kurzita u jgħidu min kien dan Killeen. Bil-ħila tek jersqu lejn il-letteratura, però l-għan tiegħu ma kienx li jersqu lejn il-letteratura ma tiegħu biss, kotba li kitebu biss, però l-letteratura in ġenerali. Il-ġurnata noddu ruħna b'Ewropej u ninsew li l-oriġini tal-identità lingwistika tagħna hija Arbija. Arrokna li jmiss, iltqajna ma' Dr. Olvin Vella li jarrafna dwar in-nisel tal-Sinna. Il-Malti huwa dialett storiku tal-Arbi. Fil-Medjuevu, Malta kienet taħt l-Arab, f'Malta kien hawn Misilmin, Lut u Nsara li l-koll kienu jitkellmu bl-Arbi dik il-ħabta. Wara t-tkeċċija tal-Misilmin, Malta qabdet triq kulturali oħra, dbedet mid-dinja Arbija u qorbot lejn l-Ewropa tan-nofsinhar. Sqallija, u mbagħad l-Italja, u ħafna aktar lejna l-Ingilterra u llum id-dinja tal-Ponent. Allura Malta tal-lum ma tagħmilx parti mid-dinja Arbija, imma għadha titkellem dialett qadim tal-Arbi. Għalhekk aħna ngħidu il-Malti huwa l-uniku lingwa semitika li għadha titħaddem fl-Unjoni Ewropea. L-element grammatikali Arbi fil-Malti huwa b'saħħtu ħafna. Għandek il-forom verbali, l-10 forom. Id-diminuttiv bħal fejna fjena, xtajta jew tfajjel. Dawn huma kollha elementi grammatikali tipikament Arab. Imma mbagħad ġejna influenzati mill-grammatika Rumanza u allura għandna diminuttiv ta' busk, il-buskett, u ġuvni, ġuvnott. Fejn jidħol il-vokabularju l-aktar oqsma bażiċi aktarx illi ssibhom ta' element Arbi. Il-kelma siġra, il-frott, it-tuffieħ u l-lumi, il-ħaxix. Affarijiet li narawhom bajnejna u missuhom bidejna. Il-ħobs. Imma mbagħad kull darba li navvanzaw ngħidlek il-bezzun, hemmhekk għandek l-isalli. Il-panina għandek it-Taljan Toskan. Is-sandwich għandek l-Ingliż. Illum il-ġurnata toast ħafna Maltin jgħiduha. U meta jgħidu għamilli toast lanqas ikunu jafu li qegħdin jeqilbu bl-Ingliż. Jiena naħseb li toast saret kelma Maltija wkoll. Oriġini Ingliża kemm trid, imma llum saret tagħna. Mhuwiex ġust li niddeskrivu l-Malti bħala dialett Arbi, jiena fil-fatt insejħlu dialett storiku tal-Arbi, kien xi darba dialett iva żgur imma m'għadux. Illum il-Malti huwa lingwa nazzjonali differenti ħafna mill-Arbi li jilqa' fih danu l-element salli Taljan Toskan u Ingliż. Niftehmu il-lingwi kollha
fihom taħlita ta' elementi ta' self minn lingwi barranin. Ħan nitkellmu ftit fuq l-Ingliż. Cake mill-Arbi. Street mill-Latin. Pijama mill-Indjan. Robot mill-Ċek. Ħanoqdu sejrin l-Ingliż ma jeżistix u jeżistu lingwi l-oħra u beautiful fl-Ingliż għaliex nilbuha B-E-A-U mhux għax il-Franċiż jiktibha hekk għax dik il-kelma daħlet fl-Ingliż qadim meta il-kelliema ta' skola Ingliżi kienu taħt l-influenza tal-Franċiż. Għaw Maltin illi jaħbu l-eruq qarbin tal-sinna, ir-raġuni hija politika. Malta, pajjiż Ewropew, kultura kattolika li normalment ma nassoċjawix ma' parti mid-dinja li kienet arbija. Ir-raġunijiet matul is-sekli ġewuna f'pożizzjoni lilna li nkunu fuq frontiera bejn it-torok kif jissejħu l-Arab u Musulmin tal-Afrika ta' fuq u n-nofsinhar tal-Ewropa fejn hemm sqallija l-Italja u Spanja. Malta kif nafu anke meta niċċelebraw ġrajiet bħall-assedju l-kbir qegħdin kull darba nfakru lilna infusna li aħna konna kontrihom. Niġġildulhom imma nitkellmu bħalhom. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.